Sandro Grech, missier ta' żewġ titfal, ħalla din id-dinja wara li telef il-ġlieda kontra forma rari u aggressiva ta' lukimja. Sandro li kien uffiċjal tal-Pulizija kien ilu minn Jannar ta' sentejn ilu jiġġieled kontra din il-marda kifra. Din l-istorja misset il-qlub tal-poplu Malti jekk kif il-poplu Malti wieġeb għas-sejħa ta' ġbir ta' fondi u ġabar 250,000 euro minn €900,000 li kellu bżonn biex jitla l-kura barra. Dan fil-waqt li fjum ir-Repubblika li għadda l-Prim Ministru ħabbar li l-Gvern kien se joħroġ il250,000 l-oħra. Inizjalment Grech kien se jingħata l-kura f'Singapore, iżda hawnhekk is-somma kienet se taqbes il-€900,000, hawnhekk imbagħad ġie deċiż li Sandro jingħata l-kura ġewwa Beijing. Matul dan l-aħħar snin huwa għamel diversi interventi fosthom kimoterapija intensiva u żewġ trapjanti tal-mudullum mingħand ħuh. F'kitba fuq il-medja soċjali ħu Sandro Roberto qal li ħuh baqa' jiġġieled kontra din il-marda b'kuraġġ sal-aħħar mumenti. Intant waqt diskussjoni maż-żgħażagħ il-Prim Ministru Robert Abela sellem il-memorja ta' Sandro Grech. Xtaqt nibda l-ewwel nett billi nsellem il-memorja ta' Sandro Grech li għadu kif ħallina propju ftit tal-ħin ilu. Nagħti wkoll il-kondoljanzi sinċira tiegħi lill-familja tiegħu. F'kitba fuq il-medja soċjali Dr. Abela ddeskrivih bħala persuna li kien determinat biex jgħix għal familtu. Hawnhekk innota wkoll il-kuraġġ li kellu Grech b'mod partikolari meta ltaqa' miegħu Londra fl-appartamenti ta' Puttino Kers.